Tul it-tnax-il xahar tal-2019, id-Dipartiment Tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei irċieva mat-42,000 sejħa l-ambulanza, medja ta' 112 telefonata fuq il-linja 112 kuljum. Il-konsulent tal-Emerġenza Dr Jonathan Joslin spjega li madwar nofs is-sejħiet kienu każijiet fejn il-persuni fil-bżonn ma kellhomx mezz biex imorru l-isptar. L-aħħar 10 snin qisu kull sena nżidu b'xi 2000 ambulance call. 50% l-oħra nkunu glucose u ħafna drabi huma jkollhom bżonn transportation lejn l-isptar għal iktar għajnuna ġo Dipartiment Tal-Emerġenza. F'270 sejħa minn dawn ħarġu wkoll iż-żewġ tobba tal-emerġenza biex flimkien mal-infermiera assistew lil vittmi li jkunu involuti f'diversi tipi ta' sitwazzjonijiet, fosthom inċidenti ta' traffiku, waqgħat minoli, nirien, nies li jkunu werqu u rewwixti. Fl-2019, il-professjonisti li jaħdmu fid-Dipartiment Tal-Emerġenza raw mal-140,000 pazjent, żieda notevoli fuq is-snin ta' qabel. Hawnhekk Dr Joslin reġa' appella biex persuni b'każijiet minuri u inqas serji imorru għal kura fiċ-ċentri tas-saħħa u jħallu l-emerġenza għal persuni li għandhom bżonn kura urġenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.